Il-Professur Lehmann studja u prattika l-professjoni tiegħu f'diversi pajjiżi madwar id-dinja. Il-Professur Lehmann kien f'pajjiżna fuq stedina tad-Dipartiment tal-Istudji Teatrali fih dan l-School of Performing Arts ġewwa l-Università ta' Malta. Il-Professur Lehmann ippubblika għadd ta' xogħlijiet fuq it-teatru kontemporanja. B'esperjenza vasta fejn jidħol it-teatru huwa qal li huwa kruċjali li spazji għall-artisti ikunu miftuħa u aċċessibbli għal aktar minn forma waħda ta' arti. L-idea li tibni opera house jew concert hall tkun tagħmel sens biss jekk l-ekonomija tal-pajjiż tkun tista' ssostni siti bħal dawn. Għalhekk huwa appella biex is-sit tat-Teatru Real jinbidel f'post fejn jilqa' qatt ta' forom ta' arti. Jose Herrera min-naħa tiegħu qal li dan il-gvern qed jifhem li l-artisti għandhom bżonn ta' aktar spazji biex jipprattikaw l-arti tagħhom. Huwa qal il-preżenza tiegħu fit-Teatru Manoel hija turija ta' kemm il-Ministeru tiegħu qed jieħu dan il-qasam bis-serjetà. Huwa li bil-preżenza tiegħu anke jekk temporanja li l-gvern irid jibgħat sinjal li l-politika kulturali f'pajjiżna jeħtieġ li titmexxa id fit mal-artisti.